fit-tramuntana ta' gżiritna hemm jinsab dak il-post ferm popolari li sajjitu minna sar. Toroq twal b'sadar mimlija li sbaħ mixja tista' tmur kull orsa dilettanti it-tiġrija bil-mutur. Inta ħrax għax inta ħrax blatek qawwi kull fejn tmur. Raba mili frott il-bdewa kik jikkaċċja l-kaċċatur. Blatek blat li sqraw lajkli u jinżlu għal-mistriq min għalik koħakrax jista' dak irdumek tal-qamliq. Dak irdumek blatu sonri xibħ il-illa tal-Maltin. Żmien li jasarrif sufuqu tant pirati u mħallelin, tant pirati u mħallelin. Xtajt it-tiek fi żmien is-sajr in-nies dawn jintlew bl-eluf fil-jiem kisħa u xitwija joħroġ fikira l-bebbux. Fik il-għasel minn tan-naħla il-ħitan minn tas-sejjer ix-xemx iswex fuqek sħuna fil-jiem sħan tas-sajr sbir. Miks is-seġar kollu ħdura taħt it-telga torrijiet. Inta ħrax tal-melliħa iwensu l-irdumijiet. Fuq is-siġra tal-kappara rukkitti li għall-enebnin ħaddar xieħa il-ħarruba dik il-bajtar figittin. Taħt għajnejn Monna Marija wismiqjuha b'devozzjoni il-kappella f'dar fix-xifer magħrufa b'tal-kunċizzjoni, magħrufa b'tal-kunċizzjoni. Insellim lek aħrax tana Malta għawdex bik burin. Inti fond bejn dawn il-gżejjer li kien sabu maqudin. Insellim lek aħrax tana Malta għawdex bik burin. Inti fond bejn dawn il-gżejjer li kien sabu maqudin. Insellim lek aħrax tana Malta għawdex bik burin.